Tnied uffiċjalment il-Karnival tas-sajf li sar appuntament annwali għal familji Maltin u anke l-barranin li jinsertaw f'pajjiżna. Bl-edizzjoni ta' din is-sena li se tiġi organizzata bejn it-22 u l-24 ta' Awwissu li ġejjin f'Buġibba u Marsa Skala. Il-Ministru responsabbli mill-Kultura Owen Bonnici qal li dan l-avveniment huwa okkażjoni oħra importanti fejn kulħadd jista' japprezza l-kreattività, l-identità u tradizzjonijiet li jirriflettu l-valuri kulturali ta' pajjiżna. Jirriżulta li din is-sena l-Karnival tas-sajf se jiġbor l-akbar sem ta' karrijiet. Il-Karnival tas-sajf hija opportunità oħra biex il-volontiera li jaħdmu b'passjoni għal dan il-Karnival juru t-talenti tagħhom, mhux biss mal-Maltin illi joxew biż-sbuħija tal-Karnival imma anke mat-turisti li jżuruna. Aħna għandna prodott kulturali b'saħħtu immens. Malta għandha prodott kulturali b'saħħtu immens u dak li qed nagħmlu huwa li niftaħru bit-talent u bil-prodott kulturali ta' pajjiżna. Iċ-Chairman ta' Festivals Malta Aron Zara stqar li l-avveniment juri kif l-entità governattiva qed tikkommetti ruħha biex toħloq pjattaforma oħra b'kollaborazzjoni ma' diversi entitajiet biex it-tradizzjoni tal-Karnival tilħaq aktar nies. Il-kap eżekuttiv tal-istess entità Franza Ġu żied li attivitajiet simili ikomplu juru l-abbiltajiet tan-nies li jiddedikaw ħinhom u ħajjithom lejn il-Karnival b'talent vast li ġib din it-tradizzjoni. Darba għandna 16 karro li qegħdin jipparteċipaw, ġifieri ħdej s-solt nkunu 12-13 darba komplew kibru. Dan juri l-interess min-naħa tal-parteċipanti tal-Karnival u d-dilettanti tal-Karnival li kull sena qegħdin jipparteċipaw iżjed u joffru iktar spettaklu lil-nies u l-pubbliku Malti u barrani li jkun magħna f'dan iż-żmien tas-sena. Id-direttur artistiku tal-Karnival Jason Busuttil kompla li fir-rekord ta' karrijiet parteċipanti se jkun hemm 3 minn Għawdex li jnaqdu wkoll ma' bosta kumpaniji ta' sfin b'kostumi sajfin. Il-Gvern għaddej bi proġett bellezza li qed isir fil-promenad ta' Buġibba u fil-pjazza. Il-Karnival ilu jsir 13 sena hemmhekk. Għall-14 sena ħanamlu hemmhekk ukoll biss għamilna arranġamenti speċjali li nbidlu anke rotot fejn id-darba ħanibdew anke is-sibt minn fejn l-akwarju, jiġifieri ħaniġu lura bil-kontra u l-Karnival dejjem kien suċċess ġewwa Buġibba. Kif għattajab inti il-Karnival qed jikber ħafna wkoll hemm parteċipazzjoni kbira wkoll għall-Karnival u nieħdu pjaċir in-nies jattendu jkunu fit-toroq ta' Buġibba u tal-madwar u anke dawk ta' Marsa Skala u jieħdu pjaċir mal-karristi u jieħdu pjaċir bix-xogħol li nkunu preparajna. Iżjed informazzjoni dwar il-Karnival tas-sajf tinstab fuq is-sit festivals.mt jew fuq il-paġni soċjali.